qatt ma nistgħu nispjegaw bi kliem preċiż biżżejjed l-importanza kbira li għandu il-Konċilju ta' Kalċedonja, mhux biss fost il-konċilji l-oħra li jissejħu matul is-snin, imma wkoll fih dan l-istess mixja tal-istorja mqalba imma sabiħa tal-Knisja ta' Kristu imwielda fid-dinja narajt il-50. Kienu il-25 ta' Ottubru tas-sena importanti 451 wara Kristu, meta l-Imperatur il-ġdid ta' Ruma Marċjanu sejjaħ u laqqa dan il-konċilju f'Kalċedonja, belt fl-Asja Minuri illum it-Turkija. Wieħed ma jridx jensa li t-Turkija fl-era apostolika kienet iċ-ċentru ta' ħidma kbira missjonarja u ekleżjastika. Dakinhar iltaqgħu flimkien madwar 600 tisqof. Iżda forsi ta' min wieħed jgħid xi ħaġa fuq uħud mill-ġrajiet importanti li kienu seħħew qabel. Fil-Lvant il-Patriarka ta' Kostantinopli Flavjanu u fil-Punent il-Papa Ljun il-Kbir għamlu minn kollox sabiex jilħqu ftehim fuq il-kwistjoni li kienet qamet dwar naturi ta' Kristu. Dioskoru ta' Alessandria kien ħada kontra Flavjanu u prova jkisser din id-dottrina billi jiddikjara lil Ewtikju il-mexxej ta' monasteru kbir f'Kostantinopli bħala eretiku. Il-Konċilju ta' Kalċedonja għandu importanza kbira fl-istorja tal-Kristjaneżmu u l-formulazzjoni tat-talim uffiċjali tal-Knisja għaliex iddikjara bħala validi u ekumeniċi il-konċilju li kienu iltaqgħu f'Niċea, f'Kostantinopli u f'Efesu. Dan tal-aħħar kien iltaqa' fis-sena 431 u iddikjara d-dottrina ta' Marija Theotokos Om ta' Alla. F'Kalċedonja l-isqfijiet għalmu li f'Ġesu Kristu li huwa wieħed hemm żewġ naturi, dik divina u dik umana, li dawn iż-żewġ naturi la huma mħalta bejniethom u lanqas mibdula, la huma maqsuma u lanqas mifruda minn xulxin. Għallem li l-kwalitajiet kollha ta' kull natura fi Kristu kemm dik tiegħu bħala liben ta' Alla u kemm dik ta' bin il-bniedem ma jitilfu xejn fl-aqda ipostatika li hemm fil-persuna waħda ta' Kristu. Il-Konċilju ta' Kalċedonja qiegħed formalment quddiem il-Knisja id-dottrina uffiċjali dwar il-persuna ta' Kristu. Madankollu mhux kulħadd taċċetta dan it-talim u malajr tfaċċaw il-monofiziti u qajmu kontroversja u ġabu xiżma fil-Knisja meta qalu li fi Kristu hemm biss natura waħda. Għad fadal xi ħiel żgħir ta' din ix-xiżma sal-lum imma huma mhumiex daqstant influenti. Waqt li kienu qed jifformulaw din id-dottrina l-isqfijiet tal-Konċilju ta' Kalċedonja bnew talimhom fuq ittra importanti miktuba mill-Papa Ljun il-Kbir li fiha hemm ġabra tat-talim tiegħu dwar il-persuna ta' Kristu. Il-leġenda tgħid li hekk kif qrawha l-isqfijiet stqarrew Pietru tkellem permezz tal-Ljun. Jekk dan huwiex minnu jew le ma nafux, imma huwa żgur li Konċilju ta' Kalċedonja kompla saħħaħ sewwa l-awtorità li kien ġa kellu l-Isqof ta' Ruma.